L-Istitut Ewropew għall-Ugwaljanza bejn il-ġeneri ikklassifika lil Malta fost 7 pajjiżi fl-Ewropa li għandhom l-Anqas Rappreżentanza Femminili fil-Parlament Nazzjonali. Kull riżultat ingħata timbru aħdar, oranġo jew aħmar biex il-Parlamenti Nazzjonali jikkalkulaw kemm huma ugwali. Bil-kulur aħmar ikun ifisser l-Anqas Rappreżentanza ta' nisa. Malta kisbet anqas minn 30% tar-riżultat u tinsab fil-kategorija ħamra ma' pajjiżi bħal Ċipru u l-Ungerija fost l-orħajn. Skont ir-rapport, l-aktar pajjiżi Ewropej li huma ugwali fir-rappreżentanza politika huma l-Iżvezja u l-Finlandja. L-istess rapport isemmi lil Malta bħala wieħed minn 9 stati membri Ewropej illi għandhom informazzjoni disponibbli għal pubbliku dwar mekkaniżmi li jistgħu jiġġieldu diskriminazzjoni bejn is-sessi fil-konfront tal-membri parlamentari. Il-kap tad delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew u l-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Mirjam Dalli spjegat kif issa li għandna r-rapport f'idejna jeħtieġ li tittieħed azzjoni konkreta. Jekk verament irridu lin-nisa fil-politika, irridu naraw li naqbżu mill-kliem sabiħ u fieraħ għal azzjoni biex ikollna ħafna aktar nisa jipparteċipaw fuq livell lokali, fuq livell nazzjonali u anki fuq livell Ewropew. Ma nistgħux nitkellmu biss issa dwar diskriminazzjoni pożittiva u kwoti, imma rridu ikollna rieħol totali ta' kif jaħdem pereżempju l-Parlament Nazzjonali, ta' kif nagħmlu l-politika. Dr. Dalli qalet ukoll li l-pajjiż irid jara wkoll jekk hux qed jattira dawk il-persuni li verament jistgħu jikkontribwixxu b'mod pożittiv lejn il-politika Maltija. L-istess studju li semmejt int jitkellem dwar dawk il-pajjiżi li jagħmlu qabża kbira l quddiem u f'dawk il-pajjiżi il-gvernijiet tagħhom iddeċidew li jieħdu azzjoni huma. Azzjoni pożittiva, azzjoni fejn inti ikollok ammont ta' nisa u ammont ta' rġiel li jkunu qegħdin jipparteċipaw fil-politika. Għandna bżonn diskussjoni serja ta' kif ser naċċertaw ruħna li konna aktar nisa fil-politika, ta' kif ser naċċertaw ruħna li konna verament persuni li jridu jagħmlu bidla pożittiva li jersqu l-qudiem u jikkontribwixxu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.